Kienu daħlu illi frasi illi kont inbati fl-iskola għaliex jiena żien u traskurat. Kliem Matthew Attard ta' 33 sena u li għandu l-kundizzjoni tal-epilessija. Din twassal biex persuna jkollha aċċessjoni aktar minn darba f'ħajjitha u maħsub li taffettwa mal-4,000 persuna f'Malta. Magħna Attard spjega li sama kellu 15-il sena kellu diffikultajiet fl-iskola u biex jikkomunika. Meta eventwalment ġi riferut għand xi esperti qalulu li hemm 95% ċans illi l-problema hija waħda psikoloġika u 5% ċans illi l-problema hija waħda fil-moħħ. Mbagħad minn hemm l-omm jgħidilha jiena qed iżinifajni dil-5%. Mbagħad minn hemmhekk ħadetni għand neurologista li huwa speċjalista fuq il-moħħ, letteralment, jiġifieri dak ukoll. U għamilt it-test il-EEG li jkunu electrodes bil-wires u li jaqraw l-attività elettriku fil-moħħ u minn hemm ħarġ id-diagnosi. Dak il-ħin ħaxxokk għaliex l-epilessija ma kienx sema biha u kien hawn ftit għarfien dwarha hawn Malta. Ħadd ir-ruħ għax tant kienu daħlu li frasi li kont imbagħad fl-iskola x'kont żinu traskurat. Li mbagħad qed tisma' ħin hemm raġuni. Inti kollok xi ħaġa li taffettwak, dik hija raġuni mhux skuża, x'hekk inti għandek xi ħaġa li ma żilx biex tiġik kondizzjoni jew marda jew disabilità, dik mhix skużi, dik raġuni iktar u iktar skont taf biha minn qabel. Illum Matthew jaħdem f'intraċċar tal-kuntatti dwar il-persuni li jkunu rriżultaw fil-pożittiv għal COVID-19. Li jfisser li t-temtima li kienet iddejqu meta kien iżgħar u wisqanqas il-kundizzjoni tal-epilessija ma rebħux. Magħna qal li persuni bħalu jistgħu jsibuha diffiċli jsibu impjieg, primarjament għaliex ma jikkwalifikawx għal liċenzja tas-sewqan, iżda minkejja l-isfidi li ġib magħha l-kundizzjoni, Matthew għandu dan il-messaġġ għalik li forsi għandek l-epilessija u qed tħossok anqas minn ħaddieħor. Jekk inti żviluppat lek l-epilessija jew twilid biha dana inti ma kienx l-għażla tiegħek. Allura għajx ħajtek. Tħallix tikkundizzjonak, ovvjament mill-limiti. Ta' xċerta affarijiet tista' tagħmel, però tħallix tikkundizzjonak ta' kif għandek tgħix. U għalik li m'għandekx il-kundizzjoni iżda tixtieq tkun marra f'aħjar dwarha, Matthew għandu parir wieħed. Tiddejjaqx, staqsi. Għaliex jien qed ikollok diffikultà tagħmel dik il-ħaġa jew staqsi, mbagħad jekk iħosshom jgħidulek dik hija pass ieħor għal iktar għarfien informat.